il-ftit minuti ġejjin nissuġġerilkom tibqgħu għax ma tistgħux ma titilfu din proprju din intervista. Malti ma' residenti Scarborough fl-Ingilterra għex ukoll l-Istati Uniti, fundatur ta' Malta Media Network, kien ukoll membru tal-Grupp Malti ta' snin 80 Artwork, bi pjaċin il-qamija il-Dr. Toni Sant. Ngħidli Toni, ngħidli kalla lejla kiex ropux. Ara, Toni. Tajjeb, Toni. Wasalna fl-aħħar, Toni. Hawn aħna, ekku. Toni, għal min ma jafekx, kif tiddeskrivi fil-karattru tiegħek, fi ftit kliem? Il-karattru tiegħi. Jiena bniedem kalm, però għall-aħħar jsir tilgħawli. Jiena bniedem meqjus u naħsibhom ħafna, ma kultant ngħid iċċuċati. Jiena bniedem żagħżugħ, imma maqbut f'ġisem li qed jixjieħ. Jiena bniedem matur, imma għandi moħħ ta' tifel. Tajjeb hekk bħala deskrizzjoni? Nista' nibqa' dejta ma kontradizzjonijiet kollha. Iva, jiena naħseb. Brijem kontradittorju. Probabbli, hu, probabbli. Toni, fejn trabbejt? Trabbejt meta kont tifel missieri kellu ħanutta xorb ta' sliema. U allura għaddejt ħafna minn tfuliti f'ta' sliema, għalkemm fit-tfuliti ma konniex propjament noqogħdu ta' sliema, imma ħafna mill-ħin għaddejtu f'ta' sliema. U waqt din iż-żjara anke mort nittawwal fuħut mit-toroq hemmhekk u iltqajt ma' ħbib tiegħi li kont ili ma nara iktar minn 35 sena kważi 40 sena. U anke jiġifieri dawn naħseb jiena skantaw li rawni hemmhekk bħala persuna tad-demmu l-aħam quddiemhom flok pereżempju rawni kif jistgħu jarawni issa. Niftakar mit-tfulija. Niftakar affarijiet momenti sbieħ ħafna, però momenti mhux daqstant sbieħ. Pereżempju niftakar illi sfortunatament kuntrarju għal dak illi jissejjaħ in-normali, jiena ma tantx kont inkun nista' ngħaddi ħafna ħin mhom imhom missieri minħabba li kienu jkunu fix-xogħol. Ġifieri fil-ħin li jiena kont inkun l-iskola huma kienu jkunu qegħdin jistrieħu ħafna drabi mhux veru. Dawk forsi l-affarijiet li mhux daqstant sbieħ, però l-affarijiet sbieħ iva. L-ambjenta ta' sliba differenti ħafna milli llum, allura mhux daqstant karozzi daqs kemm hemm illum. Tkun per eżempju flabbatini, nkont ħafna flabbatini. Ma li ma parroċċa. Inti kont se ngħidlek ma parroċċa ta' George Pulucino. George Pulucino ġifieri kont nabbatini flimkien. Hija l-parroċċa ta' San Girgor. San Girgor. Ta' sliema. U allura ħafna esperjenzi hemmhekk insomma u x'naf jien. Eh, però fit-tfulija fl-istess ħin jiena minħat ommi għawċin. Allura din il-qasma bejn ta' sliema u n-nadura għawdex u biex nkun aktar preċiż San Blas għawdex. Allura il-kuntrast illi illum jinħass anke ferm aktar differenza, ma anke dak iż-żmien kienet inħass id-differenza bejn tas-sliema u n-naduru xejn. L-imħabba l-arti u l-ispettaklu kienet hemm minn dejjem jew ġiet kombinazzjoni? Lej naħseb illi jurittha din m'għandhom missieri għalkemm il-gosti tagħhom huma differenti minn tiegħi. Ikolli ngħid illi jiena sew missieri u sew ommi tal-anqas żożithom it-tnejn kienu involuti fil-mużika b'xi mod. Ommi kienet titgħallem il-pjanu, ma wafqet meta kienet teenager. Fil-waqt li missieri għadu jħub jixiri il-mandolina u l-kitarra sal-lum, immanka fis-snin 50 u x'naf jien kien ikanta. Kien ikanta ma' orkestri, ġifieri fosthom ta' Oscar. Lucas, wanka ta' najdu ħana persi ma' Vinivella u ma' laħwa Vassallo u għek, ġifiskun kanta. Imma ma' kienx ikun il-kantant residenti u anka ġili ħasem f'konkorsi, per eżempju, ta' dak iż-żminijiet fil-blasni 60 u x'naf jien. U inti ovvjament ġbit mitnej mbagħad. Xi daqsxejn. Imma mbagħad naturalment bħalba jagħmlu ħafna żgħażagħ jew tal-anqas iż-żgħażagħ tal-ġenerazzjoni tiegħi, tirribella xi ftit lejn dak li huwa tommu kien ta' missierek. U allura fimnina ommi u missieri pereżempju qatt ma forsi fiċċew it-tip ta' mużika li fiċċejt jien jew inkella it-tip ta' affarijiet differenti illi forsi jogħġbu lili u li jiena magħruf għalihom mhux hekk. Fis-snin 80 inti kont attiv ukoll fil-qasam mużikali, teatrali, l-qasam mużikali mal-grupp Artwork. Fost oħrajn. Fost oħrajn. Ekku. Fil-qasam televiżiv, pereżempju, waqt li qed nagħmel ir-riċerka, rajt klipp interessanti ta' programm mill-garax. Ekku. Kien hemm il-freeway, trikka. Fost oħrajn kien hemm ħafna oħrajn jiġifieri ekku. John Bundy kien għadu żgur. U diversi oħrajn. X'memorja għandek ta' dan il-perjodu? Hawn huma memorji sbieħ ħafna li apparti kollox huma memorji li ħafna minnhom jorbtu anke issa b'mod sentimentali għax ħallina ma' ħabib tagħna Mario Ellul. Illi allura hemmhekk hemm ħafna tifkiriet ta' Mario Ellul illi jiena m'għandix it-tip nostalġiku, ma tantx noqgħod niftakar, jiena ma ngħidx fi żmieni, jiena żmieni jew issa.
u dejjem is-saġġ veri anke jekk jgħaddu ħames snin u 10 snin oħra min jibqa' ħaj kif ngħidu xejn. Jiena dak ikun żmieni u ma nħares lura lejn issa. Mhux hekk, u jiena sakemm għadek ħaj inti għadek tħejjeb. U jiena għalhekk għatlek speċi li nħossni żagħżugħ imma maqbud f'dan il-ġisem li qiegħed jixih u dik hija hux il-kontradizzjoni fl-istess ħin. F'1994 ħallejt Malta u mort f'vakanza twila. Eh, tista' sejlek. Aktar tard inti tlaqt lejn Stati Uniti biex tissoqtar studji tiegħek hemmhekk. Ovvjament, x'waslek biex għamil dan il-pass? Eh, il-pass huwa li dejjem inti ċieħu tal-anqas jien għax fdwari qed nitkellem wara kollox hux li jiena dejjem għażilt li nfittex esperjenzi ġodda. Jiena dejjem infittex. Ovvjament meta kont ta' età tant tenera tkun tfittex b'aktar entużjażmu ħalli ngħidu. Issa xorta qed ninfittex, però forsi mhux infittex b'dak l-entużjażmu għal fatt li ħalli ngħidu hekk. Forsi ejja nkun ottimista, forsi wasalt nofs triq u jien, ġifieri jekk ngħix sakemm ikolli design, qisu wasalt nofs triq f'ħajti, allura b'differenza meta inti tkun għadek fil-bidux. Mela, jiena ħankompli għandik tal mistoqsijiet iva u telespettaturi baqalhom aktar x'jisimgħu. Però għandna xi riżultati sportivi importanti, aħna naqdu daqsxejn naħru tal-istudio ma' Charles Kamenzuli wara Charles jerġa' jibatna hawnhekk. Mela, dan ovvjament minn rebaħ jew pjaċej minn telef forsi ma jkunx gost imma dik hija l-ħajja minn jerbaħ u minn jitlef ukoll. Toni, inti lecturer l-Università ta' Scarborough l-Ingilterra. Hemmhekk tagħmel kors ta' til-lecturer fuq kors interessanti. Xinu eżatt dan il-kors? Relatat ma' teknoloġija? U fil-fatt. Scarborough propjament huwa kampus tal-Università ta' Hull. U allura f'dan il-kampus huwa kampus li fih isir innovazzjoni. Huwa xogħol ta' innovazzjoni u jiena fil-qasam tal-ispettaklu teknoloġija ġdida nispeċjalizza l-aktar fejn jidħol l-użu tal-internet. U bid-dawk li forsi anke semgħuni nitkellem drabi oħra jafu li jiena l-internet naraħ bħala kontinwazzjoni tax-xogħol li kont nagħmel qabel fit-television, li x-xogħol li kont nagħmel fir-radju u anke x-xogħol ieħor fil-qasam tal-ispettaklu. Allora li huwa kontinwità il-mezz u anke ma x'tista' tagħmel bih. U xejk x'tista' tagħmel bih inti bl-internet tista' tagħmel affarijiet illi forsi bit-television ma tistax tagħmelhom daqshekk. Jew inkellax huwa differenti, huwa mezz differenti. U allora għandna kull tip ta' studenti hemmhekk li jistudjaw magħna, inkluż issa reċentament qegħdin jibdew jiġu probabbilment għax hemm jien diversi studenti Maltin jistudjaw magħna. Ekku għandna xi sitta jidher li Maltin illi qegħdin dawn jagħmlu studji fil-parti kbira studji ta' dottorat. Illi uħut minnom anka qegħdin hemmhekk permezz ta' scholarships li jeżistu bħal huwa l-programm tal-Isteps, per eżempju, illi ċert illi uħut mit-telespettaturi jafu bih. U illi dawn qegħdin anka jagħmlu studji allura fuq dawn il-linji qegħdin nitkellmu ħafna drabi allura dejjem. Mhux ħafna drabi dejjem jidħol l-internet b'xi mod jew ieħor u ħafna drabi hemm elementi ta' spettaklu illi ħarsu lehom. Temmen ħafna fl-internet bħala għodda siwja ħafna. Tkellimt anki fuq l-Eurovision inti. L-Eurovision li f'Malta, ħaġa skantament, kulħadd jitkellem dwaru, issu xi ħaġa li jaqgħet il-poplu Malti u għawġi. Imma kif tħares lej dan l-avveniment? Jiena ma naħsibx li jaqgħet il-poplu Malti u għawġi. Ma taħsibx. Le. Jiena naħseb li huwa ħaġa oħra li jifret il-poplu. Għax hemm dawk li jogħġobhom u dawk li ma jogħġobhomx. U dawk li joġobhom allura ma jaqblux ma dawk li ma joġobhomx, u dawk li ma joġobhomx ma jaqblux ma dawk li joġobhom. Ma il-fatt li xi ħadd ma jaqbilx ma ħaġa tħossa li għandek li huwa mezz li tifret. Imux hekk u l-poplu Malti. L-poplu Malti huwa poplu li mhu kapaċi jaqbel fuq xejn. Jiena sfortuna ngħid li hija sfortuna. Imma mhijiex fortuna biss, ta' dana mhux Malta biss. Dana ifhimni jiena fil-pajjiż barra fejn l-Amerikani jaqblu. L-Amerikani għandhom sistema polarizzata iktar milli ta' Malta, fis-sens illi tinħass ferm aktar għax huwa pajjiż akbar. Illi inti għandek żewġ partiti jew l-enin u jew ma wieħed jew ma ieħor. Anzi l-vantaġġ li hemm l-Amerika tal-aqas illi għandek nofs il-popolazzjoni la ma wieħed u laqas ma ieħor u mi ma ħadd, mhux hija ma xi ħadd ieħor li huwa. Fil-fatt hemm iktar nies li mhumiex interessati pereżempju fil-politika milli hemm nies illi jivvutaw. L-Amerika għandek kważi inqas nofs mill-popolazzjoni li ma jivvutawx. Turnout baxx. Iżgur, turnout baxx. Allura, forsi għaw Malta lek ċertu affarijiet jinħassu iktar milli jinħassu oħrajn. Jiġifieri l-istess uħu l-festi, mhux l-istess ħaġa, hu id-divorzju. Mhux kulħadd, jiġifieri għandek dejjem żewġ aspetti kulħadd illi hemm. U l-Eurovision, fejn taħseb li jrid jasal? Ma nafx fejn naħseb li jrid jasal jien, però fejn nemmen li għandu jasal jien.
huwa li biex verament anka dawk li joġobhom l-Eurovision ma jibqgħux iħossu illi jew qegħdin naħlu l-ħin jew inkella qegħdin naqdu fil-vojt fil-Eurovision li għandu jsir huwa li jkompli jinbidel il-mod kif jingħażel xi jintbagħat bħala prodott fil-Eurovision minn Malta u fl-istess waqt ukoll jinbidel il-mod ta' kif jiġi ppreżentat il-prodott Malti fil-Eurovision. Mistoqsijiet b'risposti qosra. Li ma huwa l-aktar film favorit? L-iktar film favorit tiegħi huwa l-Wizard of Oz. Mużika favorita? Mużika Maltija. Min influwenzak l-aktar fi triq liqbad? JJ Telluż. Slimis mi Telluż. Slimis. Plat favorit? Plat favorit huwa kel Indian. Kif tiddeskrivi b'frażi sempliċi l-kelma teknoloġija? Impossibbli. X'tliet affarijiet li ma taddix mingħajrhom? In-nifs, l-ilma u l-loki probabbli. Kemm inti sportiv minn wieħed sa ħamsa, wieħed l-inqas ħamsa l-iktar? Zero. Kemm inti superstizzjuż minn wieħed sa ħamsa, wieħed l-inqas ħamsa l-iktar? Zero. Kemm inti gburi li inti Malti minn wieħed sa ħamsa? Sitta. Gburi. Ej. Minn xi xibża Toni Sant? Minn Toni Sant? Minnek stess. Ej. Għaliex, ma taħsibhomx? Jiena nemmen li aħna l-bnedmin ħafna drabi l-akbar edha huwa ta' nanfusna. Għax jew nwebsu rasna, u allura nkunu qegħdin nagħmlu d-deni lil nanfusna, jew niklu pereżempju nixorbu affarijiet li mhux tajbin għalina, u allura aħna qegħdin noqtlu ruħna bidejna, imma bil-mod. Allura ma nindunawx li qegħdin noqtlu ruħna bidejna. Li kieku mażil xi tispeċjalizza fil-qasam li taħdem fih, x'kienet tkun it-tieni għażla? Dinosawru. Dejjem xtaqt inkun dinosawru. Dinosawru, impossibbli, ġifieri allura qed tajli li rrid tkun fl-għażla li inti fih. Le, le, fis-sens eħe, li ma fejn m'hemmx nies. Għax fis minn id-dinosawri ma kienx hemm nies. Allura xi ħaġa li ma tinvolvix in-nies. Idejqu kien nies. Eħe, probabbli idejqu ħafna. Spera m'għandek hekk. Le, m'inti m'intix nies. Da kumpliment taj ġifieri. Għalik. Le, appuntu, għandek tieħdu bħala kumpliment. Taħseb li l-ħaq tlani tiegħek? Le, ċert li le. Il-ħad. Messejt moħut minnhom. Ifimni, inti fil-ħajja marriġ inkun teatru, dan huwa programm ħafif. Imma inti fil-ħajja titwieled biex tmutux. Ġifieri dan ħadd ma jirnexxielu jaħrab mill-mewt, u l-għan tiegħek huwa li tgħix sakemm tmut. Allora sakemm jien għadni ngħix u għadni ma miċ, jien għadni ma lħaqx l-għan tiegħek hux hekk għax għadni mexx sakemm immut. Il-ħin itil jiena ħadd gost bin-nies li kelli ħdejja hawnhekk. Grazzi ħafna tal-kumpliment. Però għandna xi rigali wkoll, forsi blajnuna tar-reġija nirringrazzjaw dejjem l-isponsors għal Toni għandna xi rigali, għandna imbit minn Charles Greek Liquor Store, għandna l-ktieb naħseb jogħġbok ħafna skizzi tal-karnival ta' Mario Zoppardi minn Horizons, kif ukoll għandna memento minn Paul Target Fashion, grazzi dejjem l-isponsors. Qabel imorru għal pawza ta' riklami malaj malaj, daħlulna tliet drammi interessanti bħalissa jkun hemm ħafna attivitajiet għall-ġimgħa kbira, inri dram tal passjoni imtella mill-istudenti u l-allima tal-kulleġġ Stella Mares tal-Gżira, interessanti ħafna da. L-allima u l-istudenti jaħdmu flimkien isiru wkoll fil-ground tal-kulleġġ open air allura fit-13 ta' April nhar l-erba' fis-seba' u nof ta' filgħaxija fil-ground tal-kulleġġ. Għaliex jien il-musical tal-ġimgħa l-kbira b'differenza se jerġa' jtella fuq tarba ġenerali nhar il-Ħadd il-Palm 17 ta' April fit-3 u nof ta' nofsinhar fit-Teatru Astra Għawdex. U l-Jesus Christ Superstar il-musical li se jtella fis-sara parrokjali tal-Birgu nhar is-sib 16 u l-Ħadd 17 ta' April fit-8 direzzjoni ta' Rodri Castillo indejjem inħeġġukom is-segwu tal-talent lokali għaliex għandna talent bħal m'għandna f'Toni li tela mbagħad ovvjament. U bnidem tad-dinja. Mela, ibqgħu hemmhekk pawża qasira ta' riklami dal-waqt inkunu magħkom għaliex baqgħanna l-aħħar parti tal-programm dejjem għamlu użu mill-prodotti u s-servizzi reklamaw waqt sa sitta għaliex kull qegħdin tgħinu dan il-programm biex jibqa' dejj. Dal-waqt inkunu magħkom. Taf xi kopja li